Waħda din biex wasanna ħna l-bnedmi għaltlu martu biex inġej saqla ħaħej. Il-makjetta għandha sem importanti fl-għana tradizzjonali Malti. Fir-rokna li jmiss, iltqajna ma' Joe Majkaġus, makjettist, sabiex jatina l-perspettiva ta' xi ħadd li spiss ikanta dan il-ġeneru ta' għana. Flimkien kemm argumentaw kelma bdiet iġġib l-oħra kważi fl-idejn nispiċċaw. In-nanna qalet lin-nannu għal xnu int ma def sensik. Minni ma nafx kontrajtlek u kien bal-gbirit għannejbik. In-nannu ħada. Mela, makjetta hija parti kbira mill-għana, pero mhijiex għana tradizzjonali bħalma nafu għal-għannej spiritu pronti wieġeb lill-ieħor. Makjetta tkun miktuba mill-makjettista stess, imbagħad ovvjament titranġa, jiddur l-versi u tiġi rakordjata. Ġifieri dak li jkun qed jgħid il-makjettist ikun ilu miktub. Il-makjetta tkun mibnija fuq il-versi 8 sillabi, 7 sillabi, 8 sillabi, 7 sillabi. Importanti ħafna li tkun miktuba hekk għax inkella ma toqgħodx mar-rima, ma toqgħodx mal-sewwa mad-daqq li biex tiforma makjetta. Inkella tiġi diska Maltija ma tibqax makjetta. Tuna ftit tal-attenzjoni ħalli nieħdu l-okkażjoni flimkien nagħmlu differenza bekk inqajmu ftit kuxjenza. Għax qegħdin nagħmlu ħażin aħna kollha il-bnedmin kemm il-wiċċ u kemm il-qiegħ baħar bil-plastik imlejnih. L-għana tradizzjonali isir spiritu pront ma tkunx taf is-suġġett li ħajitkellmu fuq l-għannejja jinqala dak il-ħin. Però l-makjetta tkun miktuba, tkun ilha miktuba. Isir fuq daqq iktar maġġel, iktar ferrieħi peress li l-makjetta dejjem tispiċċa b'ċajta jew b'talima. Il-propja makjetta hija meta jkollha parlant kif kien jagħmilhom Charlie Clues. Dik hija l-propja makjetta kif inħolqot. Ġifieri l-mużika għaddejja l-istess ritmu u il-makjettista qisu jitkellem ġo fiha. Dik kienet kif propja hija l-makjetta. Però mbagħad ma' żmien dejjem jibdluha. Qabel kienet issir fuq il-kitarri, illum le, illum saru immodernizzaw l-daqq. Sar jidħol kull strument, però iddaħħalx ħafna strumenti, għax jekk ħaddaħħal ħafna strumenti mhux ħatibqa' tradizzjonali. Jiena każ minix nagħti, la taf li trid tmut għalfejn tbagħti. Għalfejn l-interess la naf jiena stess nispiċċa b'qassis u abbati. Makjettisti kienu bosta illum li m'għadhomx magħna. Qabel bħal meta ngħidu aħna Charlie Clues, kellna lil Emanuel Cilja li nistgħu ngħidu li hu bdihom, Fredu Lawċi Levarist, John Laws il-Bamboċċu, dawn kollha kienu makjettisti kbar. Illum naqsu ħafna. Fadal Michael Fennek ir-Ringu, Etienne Pony, Jimmy Pony, aħna. Kull min huwa veru Malti, Malta jfaħħar kull imkien, kważi kulħadd fema waħda li bħal Malta m'hawn imkien. Niġu fl-istudju hawnhekk u ikollna karta u noqogħdu nikdbu d-diski fuqha. L-aktar li toġobni hija d-diwiddu. Jienu missieri noqogħdu ngħidu l-xulxin imbagħad fl-aħħar ninħabbu. Ngħidlu jien ħananni ma' missier xejn ma nħossni sodisfatt jekk indur id-dinja kollha mħawdin daqsu ma rajt qatt. Ġiljanni u jistona lilkom qed inkellem ċar, jibda jħawwad vers ma' ieħor x'waħda din kemm huwa ħmar. Jiena nanni u suċċess nagħmel dejjem sejjer il-qudiem bla żbalji li jibda jagħmel li jħallini bla kliem. Ġili laqlaq
waqt li għanni mal-mużika ikun tard jibda jisfen u jitċaqla jistordiju jaqaf l-art. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.